Tmin żgħażagħ ħaddu sehem fil-programm Creative Minds Summer Adventure li ġie organizzat għall-ewwel darba mill-Edward de Bono Institute for Creative Thinking and Innovation fl-Università ta' Malta. Id-direttur tal-istitut, Prof. Margaret Manjon, spjegat li ġie nnotat li kien hemm nuqqas fil-qasam tad-diżabilità, speċjalment fejn jitlu żgħażagħ u minħabba li l-btajjel tas-sajf Malta huma twal kienet qed tinħoloq problema dwar fejn jistgħu jmorru dawn it-tfal fil-ġimgħat tas-sajf. Għal 7 ġimgħat darbtejn fil-ġimgħa dawn it-tmien żgħażagħ flimkien ma' 10 edukaturi għamlu diversi attivitajiet li għenuhom anke fl-iżvilupp tal-ħiliet tal-ħajja. Kull darba għamlu attivitajiet li jgħinuhom fuq lat soċjali, fuq livelli differenti fosthom inħolqot komunità sabiħa ħafna bejn iż-żgħażagħ u anke bejn l-edukaturi li laqqas kienu jafu xulxin qabel. It-tfal mbagħad kellhom hands-on activities. Aħna użajna l-approach ta' creative pedagogies fejn jintużaw strateġiji fosthom li jdaħlu l-arti u dak li jissejjaħ embodiment li t-tfal jagħmlu joħolqu l-affarijiet, ħolqu artifacts tal-fuħar, ħolqu tpinġijiet, zifnu, kellhom movement exercises, kellhom music lessons. Tkellimna ma' waħda mill-ommijiet ta' dawn iż-żgħażagħ li attendiet il-Creative Minds Summer Adventure. Tifla kellha sajf sabiħ ħafna, għamlet il-ħbieb, ħadet pjaċir, talmet u jiena kelli moħħi mistrieħ għax ġeneralment daw it-tfal once jgħalqu 12-11 sena m'hemm xejn. Assolutament m'hemm xejn. Meta sirt naf bil-Creative Minds Summer School, fil-bidu mhux bżajt inkwetajt li forsi i kienet ma kienitx speċi taqbel daqshekk ma' tfal l-oħrajn, imma kienet esperjenza sabiħa immens u l-isbaħ ħaġa li għamlet il-ħbieb. Il-President Emeritu Mary Louise Colero Preca attendit waħda mis-sessjonijiet ta' dan il-programm, qalet li dan kien post siguru seren fejn ħadd ma ġġudika lil ħadd u kulħadd ġie valutat. Il-President Emeritu Colero Preca qalet li l-Malta Trust Foundation qed taħdem biex f'dan il-qasam ikun hemm klabb soċjali għaż-żgħażagħ u li dan ikun miftuħ b'mod regolari.